aktar u aktar mistieta fil-programm tagħna u llum għandi lill-ħabiba kollega tagħna Mary Rose Mallija. Sellimlek Mary Rose. Nsellimlek. U grazzi mill-qalb tal-li ġejt fil-programm tagħna satej flimkien. Mary Rose wara ħafna snin reġgħet ġiet ikkuntattjata minn barra minn Malta, ma speċjali minn Ġermanja, biex tirrekordja song. Mary Rose. Eżatt, da. 19 sen ilu meta konna naħdmu flimkien fil-musical La Piazza, daw il-producers kienu miegħi. U jafu x'insarraf u semgħu ninkanta s-saħħara ta' Wita Afrit. Sowa. U kellhom dis song li kienu qegħdin jesperimentaw biha u qalu li Mer nixtiequk tagħmel bħala attriċi u nixtiequ vuċi tipo Grace Jones. Insomma. U qalu li idħol fl-istudios. Ħanisimgħu. U rrekordjajta di u ġennu waraja. Insomma, dak iż-żmien ma jisu dej xelfdit. Waqfet hemm. Waqfet hemm. Issa ilu ftit. Għaw ċempilli għalli Mer, għalli Pink Shoe Stepping on You, għalli ħanuħorġuha għaw fuq l-iTunes u l-Amazon. U worldwide. U fuq Mary Rose Mallija, għatlu għalix mux Mary Charles, għax il-Ġermanja, ekki jafuni. Għalli għax tanti li nidħol fl-internet unsib Mary Rose Mallija għamletek u għamletek u għamletek u saħan sitra meta rġajt mort issa nirrekordja żewġ songs oħra, biċċit minn simpatiċi, ra. Kif jittajja fuq Google. Eżatt, fuq. Mary Rose Mallija ħajtilaw ħafna posta. Għalli mimlija Mary Rose Mallija. Ħalluha Mary Rose Mallija. Mela, song hija oriġinali. Oriġinali tagħhom. U ġiet il-lonċjata fuq iTunes. Fuq iTunes u Amazon. Kif sejra? Issa, suppost li kelli mur nagħmel il-video tagħha. Sa jistennew sakemm jeditjaw it-tieni song u ħanamlu t-tajf daqqa. Ġifieri huma qegħdin għandhom ħsieb li nagħmlu shows. U aħna jien qed inkanta ma' grupp jismu Love and Pain. U kolla ġejjin mill-musical theatre. Kienu miegħi La Piazza, per eżempju. Allura jafu x'insarraf u waħda minnhom qed tagħmel parti prinċipali f'Rocky. Li qiegħda miegħi f'dan il-grupp Love and Pain. F'La Piazza. F'La Piazza. U Fabrizio Barile, li huwa l-producer tiegħi, kien dan huwa Fabrizio Barile u dak li hemm wara t-tieni producer tiegħi wkoll. Issa, però bil-ħsieb ukoll li barra dal-konsept iridu jillonċaw il-Mary Rose Mallija bħala kantanta, mhux attriċi biss. Iridu jsibu kanzunetta adattata għal vuċi tiegħi biex jillonċawni anke bħala kantanta. Ġifieri issa flok Mary Charles il-Ġermanja. Mary Rose Mallija. U jien kuntent bi għadi. Eżatt. Jien kuntent bi għadi. Mary Rose, kienet esperjenza li rġajt mort il-Ġermanja, mort fil-recording studio wara ħafna snin. Eżatt, Kemmlek matmur kont? Eżatt, kamili nifilmja simpatiċi. L-aħħar li mort għamilt La Piazza konna għadna kif bdejna nifilmjaw, niftakar u mort għamilt La Piazza u rġaj ġejna, ġifieri kienet esperjenza li ġajt mort u rġajt maħbib antiki. Terġa' tibda dik l-entużjażmu speċi u huma għandhom fiduċja kbira fija, ġifieri. Il-producers. Eżatt. Mort hemmhekk u esperjenza ġdida għal din il- Eżatt. Tajjeb ngħidu li llum il-ġurnata spiċċaw il-beħ tad-diski kif nafuha fis-żmien. Illum
jitfaw. Kollox fuq l-iTunes u l-Amazon. Dak li kun iħallas għalija song. Eżatt. Iħallas għalija xi ħaġa minima, xi €1 xi ħaġa ġifieri. Dawk il-1 jitalaw ħafna. Eżatt, Għax eluf ta' nies u huma jerġa' ħarġuha worldwide ġifieri. Però l-iktar li huma għandhom il-ħsieb huma li jagħmlu dan il-koncept, pereżempju bina Love and Pain bħala show. Qed tifhem? U għandhom proġetti kbar ġifieri. Prożett, ħadna gost li rajnik ukoll illum mhux bħala lini, ma bħala Rosmallija. U nafu li inti bħala kantanta. Naf li intu kolla dak għaddeja biex xogħol tiegħek, kollok ħafna xogħol fil-knejjes. Naf li għandek kuntatt kbir mal-poplu Malta bħala. Teatru. Teatru ma jaqtaqattux vergu, ħadd tiċempillek u jipprova. Iva. Ħanajdlek il-simpatiċi zammewni għaddejja ta' snin kollha anke bħala kantanta. Għaliex hawn Malta speċi jekk ma tidħolx f'xi festival jew hekk isek tinqata' naqra mill-mużika. Ma b'saħħa simpatiċi. Ejwa, bqajt għaddejja anke Mary Rose Mallija l-kantanta ġifieri, baqgħet għaddejja. Mary Rose jiena nirringrazzjak, kien ta' soddisfazzjon li ġejt għall-aħħar programm tagħna sa flimkien. Salina l-familja kollha, nafu kemm ukoll kemm intom familja magħquda. U kemm jieħdu paċenzja bih ukoll waslu. Iva. Grazzi Mary Rose, aħna ovvjament nibqgħu niltaqgħu sakemm nibqgħu għaddejjin. Eżatt. Simpatiċi għalissa. Eżatt. Grazzi Mary Rose, ma Mary Rose forsi niltaqgħu darb'oħra kif programmi li ġejjin għaliex aħna nibqgħu għaddejjin ukoll b'ċertu produzzjonijiet li konna għaddejjin b'mod speċjali fi tidħol id-drama. Ibqgħu magħna nibqgħu għaddejjin bil-programm Satej Flimkien.